Wara aktar minn 6 snin il-Gvern Laburista dubla pjan serju u konkret għall-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta, bil-riżultati issa huma li qed tkompli tikber l-inċertezza fost il-ħaddiema tal-kumpanija li ma jafu xejn dwar il-futur tagħhom u tal-kumpanija nnifisha. Fil-waqt li tul dawn is-snin, il-Gvern Laburista kompla jiżra aktar firdiet fil-kumpanija biex joħroġ aktar b'saħħtu. Il-messaġġ li qed ikompli jingħata hu li hemm problemi serji finanzjari la darba l-Gvern qed jieħu miżuri short term biex jippinġi l-affarijiet tajbin. Iżda fil-verità l-miżuri li qed jittieħdu mhux jitwemnu għax il-ħaddiema jafu sew li l-problemi finanzjari li għandha l-Air Malta huma kbar u la darba dawn il-miżuri jieqfu id-djuni mis-senija jerġgħu jisparaw il fuq. Il-gazzetta il-moment ikkwotat sorsi li qed jistaqsu kif il-Gvern qed ikompli jżid il-ħaddiema fil-kumpanija, partikolarment minn ċerti distretti elettorali, meta s-sitwazzjoni fl-Air Malta idik li hi. Għar minn hekk ħadd mu jikkonsultuhom dwar li qed jiġri, inkluża l-General Workers Union li qisha qed tabdika mir-ruoli tagħha. L-akbar daqqa riċenti għal-ħaddiema tal-Air Malta kienet meta minn wara dar kulħadd il-Gvern innegozja u waqqaf kumpanija oħra tal-ajru u semmija Malta Air. Pass li qed ikun meqjus bħala vot ieħor ta' sfiduċja fil-ħaddiema mill-Gvern ta' Muscat. L-impjegati huma affassedjati wkoll minħabba li twaqqif tal-Malta Air sar mingħajr negozjati ma' ħadd u b'ħafna ħabi minn wara dar kulħadd. Fost l-oħrajn il-piloti kellhom jirrikorru għall-azzjonijiet industrijali biex jesprimu tħassib tagħhom dwar kif qed jitħadmu. Fit-tmiem Ġunju li għadda, ħaddiema tal-Air Malta talbu garanzija bil-miktub dwar l-impjieg tagħhom mal-Linja Nazzjonali tal-Ajru u ma qed jinsistu mal-Gvern għall-laqgħa anke fid-dawl ta' twaqqif tal-Malta Air.